سمتي ابنك هاي هابا فينا ميلا مارين تولي امين تشفي. فلسم tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, ma ninsewx illum huwa u xekk l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Ġunju, ix-xahar iddedikat lill-qalb imqazza ta' Ġesu. Barra minn dan ninsabu fl-aħħar jum tan-novena tal-Ispiritu Santu kalla jrejtu xekk għada fil-għaxija tiġi ċċelebrata l-velja ta' Pentekoste u xekk grazzja kbira ħafna żisħuti li narfu id-don ta' Alla moti lilna bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddejs. Ejja għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejdir noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Manuel u Joseph Bonnici u Margaret Borch. Nitolbu. O Alla, int ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem bid-dija tal-glorja li tajt lil Kristu ibnek u bid-dawl tal-Ispiritu Santu li sawwabt fuqna, għatina li bis-saħħa ta' donek kbir aħna nitwettqu bir-rabta tagħna miegħek u nikbru fil-fidi bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalemm, il-qassisin il-kbar wix-xjuħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għal mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu l-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużaw biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn u l-għada bla terf ta' żmien jinħadd posti fit-tribunal u bagħad tinġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużaw kienu hemm iżda ma ġibu ebda akkuża mill-istennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet minnu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalemm u hemm isir ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtaħħa l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesari. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Birek ruħ tiegħi il-Mulej, qalbi kollha nbirek li sem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-Mulej u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek. Il-Mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma isnawiet il fuq mill-art,
Ekk kbira tubitu ma' min jibża minnu, daqs kemm hu imbiet il-vant mill-punent, ekku jbiet minn naħtijietna. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u saltnatu fuq kollox taħkem. Birku il-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispirtu Santu jallimkom kollox u fakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxiepli tiegħu wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni jent aktar minn dawn. Wieġbu, iva mulej, intaf li nħobbok, qallu, ira il-ħrif tiegħi. Staqsi ħattini darba, xmum bin Ġwanni tħobbni jent? Wieġbu, iva mulej, intaf li nħobbok, qallu, ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, xmum bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb, għax staqsih għat-tielet darba tħobbni? U qallu, mulej, intaf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira n-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Mela Pawlu kif smajna fl-ewwel qarjat li ovvjament kien ludi u xek, però kellu ċ-ċittadinanza Rumana. X'aktarx kien wirita minn missieru, missieru kien x'aktarx għamel xi pjaċejr anke kbejr lir-Rumani u dawn bħala kumpens taw iċ-ċittadinanza Rumani li wirita Pawlu. Pawlu ovvjament li kien arrestat kif smajna fil-qari ta' dawn l-aħħar ġranet, kien jaf li jekk se jbagħtuh Ġerusalemm m'għandux ċans li jirċievi u xekk ġudizzju fair kif ngħidu hekk, jiġifieri m'għandux ċans li jirċievi jkun iġġudikat u ma jkunx ikkundannat bla ħtija għax ovvjament kienu qatta bla ħabel kollha kontrih peress li jemmen f'Ġesu, mhu speċjali l-Fariżej u l-oħrajn. U allura jieħu dak id-dritt li kellu taċ-ċittadin Ruman li jkun iġġudikat ġewwa Ruma u jappella biex ikun iġġudikat quddiem Ċesari ġewwa Ruma. U hekk jibda ftit wara l-vjaġġ li kellu jgħaddih minn pajjiżna u xekk. U sejjer lejn Ruma biex ikun iġġudikat. Pawlu juża moħħu. Ħafna drabi, eżis ħutej, anki aħna l-insara prattikanti, fejn jidħlu l-affarijiet tad-dinja, nużaw moħħna ħafna ta', però fejn jidħlu l-affarijiet tal-Alla, telqa kbira. M'għandniex dik il-ħeġġa li naraw kif sa mhux biss nilqgħu lil Ġesu aħna, ma kif se nwassluh lill-oħrajn, eżis ħutej. Kif se nużaw moħħna u niżaw it-talenti li tagħna Alla wara kollox u xekk biex inwasslu lil Ġesu għand l-oħrajn. Imbagħad il-Vanġelu tal-lum xekk Pietru, għandna żewġ figuri kbar tal-Knisja tal-bidu Pietru u Pawlu u xekk li wara l-qawmien ta' Ġesu ktaqra ftit qabel dan ir-rakkont kien propju ftit ġranet wara l-qawmien ta' Ġesu, Pietru mifxul qed jisma' li Ġesu qam mill-imwiet
jaf li ftit ġranet qabel kien ċaħdu għal 3 darbiet u ma jafx jaqbad jagħmel bih innifsu. U jgħidulhom ħammur nistad. U 6 oħra 100 u jgħidulu ħaniġu 100. U morru jistadu u jerġgħu ma jaqbdu xejn. U tirrepeti ruħha l-ġrajja li kienet ġrat fil-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu. Jaraw il-Ġesu fuq ix-xatt ma jarfuhx, għandkom le qalulu ma qbadna xejn. Itfgħu x-xibka l-baħar u taqbdu. U jerġgħu jaqbdu 153 u 52 jew 53 ħuta kbira. U xek. U minkejja dak il-ħut kollu x-xibka ma tinqasamx. Ġwanni jara fil-Ġesu, jgħidu l-mulej dan jilbes Pietru jaqbes il-baħar ma kellux paċenzja, jistenna d-dajsa tasal u jersaq quddiem Ġesu. U jieklu imbagħad Ġesu jagħmel da dialogu li smajna tant sabiħ. X'mun bin Ġwanni tħobbni jent? Mal-ewwel daqqatajn forsi tista' tidher Ġesu qed jinfett letteralment għal Pietru u xek. Quddiem l-Apostli jafu li ċaħdu għal 3 darbiet, però mbagħad x'ħen jgħidlu iva mulej jintaf li ira il-ħrif tiegħi hemmhekk tidher l-intenzjoni ta' Ġesu. Li dik l-identità ta' Pietru li tant kienet iċċajpret bid-dnub tiegħu, bid-dnub ta' Pietru jiġifieri, Ġesu jerġa' jibdija mill-ġdid. U għal-tieni darba tħobbni jent, mulej jintaf li nħobbok. U għat-tielet darba tħobbni, mulej jintaf kollox, inti taf li nħobbok. U Pietru kien iħobbu l-Ġesu ta' ara taħsbu. Iħobbu bid-djufija kollha tiegħu u bil-limiti kollha tiegħu eżiskuti. U Ġesu għat-tielet darba ir-rannaġġ tiegħek. Mbagħad jgħidu dik is-sentenza qawwija ħafna tassew ngħidlek. Meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tridx. Ma ninsewx li l-Evanġelju ta' Ġwanni huwa l-aħħar kitba tal-iskrittura mqazza, l-iktar waħda tard li nkitbet Ġwanni li hija xħajja twila, kiteb il-Vanġelu bħala l-aħħar kitba tat-Testament il-Qadim. Pietru kien diġà ġie maqtul, kien diġà rċieva l-martirju, għalhekk jgħidilna dan qalu biex juri bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Mela dak li beża qabel, eżis ħuti, għalhekk għandna dal-Vanġelu ta' dak li beża quddiem is-seftura u ċaħat lil Ġesu u qed jisqar l-imħabba tiegħu lejn Ġesu issa x'kien jirċievi l-Ispiritu Santu. Jinbidel mill-lejl għan-nar. Mhux biss xandar lil Ġesu bla biża narajt il-50 dak li jintom ikkundannajtuh u qtiltuh fuq salib dak Alla qajmu u għamlu l-mulejju Kristu ma jibżax iżjed minn ħadd saħansitra jirċievi l-martirju għalih. Dak li jagħmel fina l-Ispiritu Santu eżis ħuti. Jekk niftħu qalbna għalih l-Ispiritu Qaddejs jibdilna. Jagħmilna għodda f'idejn Alla, għodda magħżula kif għamel u xekk mill-Apostli tiegħu eżis ħuti. Jalla, aħna li aħna xi ftit jew bħal Pietru naħseb, il-mulej nħobbuh bid-djufijiet tagħna, jalla ta' bilħaq inħalluh jaħdem fina, jalla niltaqgħu miegħu laqgħa mill-imwiet. Jalla nħallu l-Ispiritu tiegħu jaħdem fina biex bħal l-Apostli jagħmilna sinjal tal-preżenza tiegħu fid-dinja. Jagħmilna strumenti fidejh biex il-qawwa talla tasal fid-dinja tal-lum. Dak li jrid minna l-mulej. Ejjew bħal Pietru bħal Pawlu ma ngħidulux le, anzi, ngħidulu mulej, kun fija, itfal qawwa tal-Ispiritu tiegħek fija. Ħall-Ispiritu jiena rrejt l-Ispiritu tiegħek jaħdem fija u permezz tiegħi biex il-mulej Ġesu jasal għand l-oħra. Kieġobkom bil-bieqfa. Nitolbu lill-Alla missierna biex jibatilna l-Ispiritu ta' Kristu l-xoxt biex jimlina bil-għarfien u l-biża tal-isem ta' Alla fil-waqt li ntennu, mulej qaddisna bl-Ispiritu tiegħek. Mulej għal-Papa l-jum biex bħala raj tagħna jurina t-triq li twassalna l-fedeltà lejn Kristu l-mulej u nkun is-sinjal tal-għaqda tal-Knejjes kollha nitolbu. Mulej qaddisna għal min jamministra l-ġustizzja u għal dawk li jaħdmu biex jinżamm l-ordni pubbliku nitolbu. Mulej qaddisna bl-Ispiritu tiegħek għal aktar vokazzjonijiet fil-Ministeru Saċerdotali u għal ħajja konsagrata nitolbu. Mulej qaddisna
għalina biex ngħixu l-impenn nisrani tagħna billi nimxu wara Kristu nkunu xhieda tiegħu sal-mewt. Nitolbu mulej. Ħanitolbu għal ħutna l-anzjani u l-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa żilħuti mu speċjali persuni li għaddej minn xi mument mudlam tal-ħajja, depressjoni jew diżappunti fil-ħajja jew mumenti mudlam oħrajn, u dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom. Fiskiet noffru lil mulej it-talba tagħna. Missier Qaddejs, int qajjimt l-libnek Ġesu Kristu mill-imwiet u fih irbaħt il-mewt darba l-dejjem. Enna biex ngħixu fi żminijietna il-ħajja tal-Ispiritu Qaddis tiegħek biex naraw kollox fid-dawl jiddi tal-qawmin ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel l-Ispiritu Santu bil-miġja tiegħu isaffi l-fehmiet tagħna biex l-offerta li qegħdin nagħmlulek tkun togħġbok bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej, Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-der li d-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġeli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi
reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi jinħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Manuel u Joseph Bonnici u Margaret Borch. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Norbertu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimula għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Nitlobkom biex l-ewwel sa nqarben fuq dan il-ġenb, imbagħad fin-nofs, imbagħad fuq dan il-ġenb biex tistennew sakemm niġi l-iktar qrib tagħkom. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqf tiegħek, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu ħalisni nħajja.
Għamil mudejn għal-bsafja li kelli x-xorb li ħadna biex id-don li tajtna issa jkun jiswienna għal-ħajja ta' dejjem ammen. Ħanajdulu grazzi lil mulej tad-don tal-Ispiritu Santu u s-seba' doni tiegħu, u bil-wieqfa jogħġobkom għad-don tal-għerf, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-fema, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-Kunsill, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-qawwa, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tax-xjenza, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-pjetà, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-biża' tal-Alla, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu, u Alla inti tnaddafna u titmana bis-sagramenti tiegħek, għatina li dan l-ikel qaddis li ħadna iwassalna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. U issa nofru 3 Avumarijiet lill-Omna Marija li hija mimlija bil-grazzja, jiġifier mimlija bl-Ispiritu Santu, eżisutja li nislet f'ġufa lil Ġesu għaliex laqet il-kelma tal-Alla laqet l-Ispiritu Qaddejs. Eżisutja għalhekk ngħidu dak 3 Avumarijiet biex l-Ispiritu tal-Alla tassew jaħdem fina u permezz tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalli f'did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino Sultana tal-familja, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.